Nilqakom għal edizzjoni oħra ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant numru 701 llum. U fija se nisimgħu l-mużika ta' Patryk Cutajar, Tonna, Nick Morales, Rene Mamo, Tonna, Il-Majċa u Kiita. Kif ukoll diversi siltiet mill-aktar albums li spikkaw matul l-2024. U biex nibdew għandna din minant Shaun Farrugia. I lie awake and think about you. I do. Tell me, why should I waste another day far from you? 'Cause the world gets scary when you're not near me. I need your arms around me to feel safe. Crying alone on a Saturday night, thinking I don't wanna spend my life here without you. Crying alone on a Saturday night, thinking how the hell I'm gonna survive here without you. 'Cause when all the lights go out, it gets so lonely. I never thought I'd be here in the dark, falling apart. Life passes by in the blink of a teary eye. Ooh, when I let my demons get the best of me, it's only you sees through. Oh, the world gets scary when you're not near. I need your arms around to feel safe. Oh, crying alone on a Saturday night, thinking I don't wanna spend my life here without you. Crying alone on a Saturday night, thinking how the hell I'm gonna survive here without you. 'Cause when all the lights go out, it gets so lonely. I never thought I'd be here in the dark, falling apart, falling apart. Is-sena tajba, u bixxira li nibdew hekk għax dinja wkoll l-ewwel edizzjoni ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant għas-sena 2025. Għadni ma drajċi ngħidha, anka għax meta rekordi għajt dan l-episodju kien anka għadu ma qalibx. Ma insomma, ħalli naraw kif immorru. Illum il-programm huwa wkoll maqsum fi 3 partijiet bħalma jkun regolarment, ġifri fl-ewwel parti konna diski ġodda l-ħarġ dan l-aħħar bħal din li ftaħna biha ta' Shaun Farrugia, Crying Alone on a Saturday Night. Kif ukoll fit-tieni parti ikollna il-kurzita u bil-kurzita llum inkomplu fejn ħallejna fl-aħħar ġimgħat ta' qabel il-festi fejn konna bdejna nagħtu ħarsa li noħud mill-aktar diski u recordings l-oħra li spikkaw matul l-2024. Illum inkomplu billi nistaqsu li ma kienu l-aktar albums li spikkaw fl-2024 u dan norbtu issa naturalment mal-fatt li intom tistgħu anke tibdew tivvotaw għal dawk li kienu il-favoriti tagħkom matul is-sena li għaddiet. Fit-tielet u l-aħħar parti bħalma nagħmlu regolarment ikollna wkoll l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa Higher Ground ta' Melchior Sultana. Nisimaw il-mużika ta' Sammy Morgo din is-silta mill-album tiegħu The Final Chapter
li jisimha My Romance illi l-album ħareġ aktar kmini s-sena li għaddiet fl-2024 se takkumpanjana waqt li anka natu ħarsa lura lejn uħud minn dawk il-personalitajiet mix-xena Maltija tal-mużika, spettaklu anka kultura aktar in ġenerali ħallewna fl-2024 u propju ftaħna anka b'din il-mużika għax Semi jgħad l-ewwel wieħed f'din il-lista Semi Murgo mit fis-6 ta' frar ta' l-2024 u konna anka sellimnilu naturalment b'edizzjoni anka speċjali għall-okkażjoni. Il-veterani tal-xena mużikali ħallewna 4 minnhom ikolli ngħid tal-anqas matul is-sena li għaddiet. U apparti Semi Morgon li kanna kemm semmejna allura kien hemm ukoll Toni il-kantant illi ħallina fl-4 ta' Marzu tal-sena li għaddiet l-2024. 3 jiem warajh fis-7 ta' Marzu kienet ħabret anke l-mewt ta' Cutajar, il-kantant ferm magħruf u maħbub minn tant segwaċi matul il-karriera ferm twila illi kellu. U il-karriera tiegħu forsi ma kienx daqshekk twila sta xi ħadd ieħor illi tajjeb illi nsemmu hawnhekk illi ħallina fis-26 ta' April ta' l-2024 u dak kien il-band leader u mużiċist Vinivella. Ġbart l-ismijiet tal-nies illi ħallewna, l-personalitajiet nistgħu ngħidu iktar mill-nies illi ħallewna mix-xena tal-mużika, l-spettaklu anka l-kultura b'mod aktar in ġenerali illi jmorru forsi ma' xulxin u hemm uħud illi forsi ma jkunux daqstant magħrufa imma jkunu verament nies importanti fix-xena bħalma pereżempju kien Paul Mifsud illi ħallina fis-7 ta' Marzu ta' 2024 dan kien ħaddin fil-ħwienet tad-diski ma kien ukoll enċiklopedija tal-mużika popolari b'mod partikolari tas-seklu 20. Ħallina wkoll feta relattivament żgħira kienet għandu 65 sena DJ Victor Tabone fit-13 ta' Marzu tal-2024 u telfa għal-dinja tal-mużikoloġija jkolli ngħid apparti aspetti oħra naturalment anka fuq livell personali. Joe Vella Bondin fl-età ta' 89 sena ħallina fit-18 ta' Lulju tas-sena li għaddiet anka ġurnata biss jew mxaġek il-bot jew ġimgħa l-bot minn ħuħ illi ħallina wkoll fl-istess żmien. Imbagħad fis-16 ta' frar nistgħu nsemmu lil Cliff Dugo illi kien kantant fix-xena u kitarrist magħruf l-aktar fix-xena ta' snin 60 tal-beat groups banka baqgħu attivi u għaddejjin anke matul is-snin xi ħadd ieħor ukoll ta' ferm żgħira il-mużiċistu u kompożitur ħawċi Stephen Attard illi miet fis-17 ta' Settembru ta' l-2024. Imma imbagħad nerġgħu niġu Malta u il-mellieħa u dawk l-inħawi u ma' assoċjati u koll ma' assoċjat maħħa l-isem ta' Joseph Felix Kakija magħruf aktar bħala edukatur ma' kien attiv ferm anka fi xena kulturali u Joseph Felix Kakija ħallina fl-ewwel ta' Ottubru ta' l-2024. Hemm ukoll l-atturi ferm popolari li tajjeb li nsemmihom flimkien għalkemm l-ewwel waħda ħallitna fl-ewwel parti tas-sena hemm 3 wara xulxin li mbagħad mietu f'Ottubru. Qed nirreferi għal Monika Attard illi mietet fil-5 ta' Marzu ta' l-2024. Monika Attard karriera twila ferm ta' madwar 50 sena illi anke nafuha mhux biss bħala attriċi manka bħala prezentatriċi ta' radio f'xi żminijiet oħra anke fuq it-television. Fis-6 ta' Ottubru tabret il-mewt ta' Polly March u waqt li kienet qiegħda taħdem anke bħala direttur fit-Teatru tas Salesiani. Polly March nafuha wkoll bħala attriċi u naturalment li qegħdin nitkellmu dwar Ottubru fis-27 ta' Ottubru ta' l-2024 huwa meta ħallitna Terry Bencini fl-età venerabbli ta' 94 sena. L-attriċi u kantanta tant popolari u magħrufa b'mod partikolari fis-snin 50 u fis-snin 60 meta kienet fl-aqwa tal-karriera tagħha.
Jumejn wara la semmejna anka Teatru Salesiani bix-xiera illi nsemmu Lino Ferris, attur, direttur teatrali u anka dramaturgu assoċjat mod partikolari ma' Teatru tas Salesiani f'Taslima. Lino Ferris miet fid-29 ta' Ottubru ta' l-2024. Isem li huwa familjari sew mal-semmija ta' Campus 103.7 fejn anka jixxandar mużika mod ieħor regolarment kull ġimgħa huwa il-professur Charles Brinfa illi sfortunatament ħallina fil-21 ta' Settembru li għadda ta' l-2024. Fl-20 ta' Novembru kien meta smajna illi ħallina Sem del Ceppo, l-attur u anka awtur li tana Fredu l-Fra tant snin ilu. Sem del Ceppo kellu 90 sena. U propju fjum il-miliet fl-età ta' 91 sena ħallina surmast tal-banda u anka xandar venerabli Charles Izammit, maruf bħala l-professur, marbut anka b'mod partikolari ma' l-banda ta' Ħalluqa u kolli najt li għandi memorji ħelwin anka ta' Charles Izammit meta kont intervistajtu madwar 30 senilu anka meta kont nipprepara l-istorja tal-Rediffusion. Biex nalqu għanna żewġ ismijiet ta' tnejn min-nies li kienu ħbieb huma tnejn li huma artisti għalkemm fi sferi forsi xi ftit differenti minn xulxin fis-sens li wieħed ħallina feta relattivament żgħira fil-waqt li ieħor kellu karriera pjuttost twila. Nirreferi għal Mark Mallija li miet fit-23 ta' Lulju fl-età ta' 59 sena u konna għamilna anka programm fejn sellimnilu l-istess kif konna għamilna ma' Teriel Bencini, kif ukoll ma' Venivella u anke Sami Morgo ma' jistax jonqos. U l-aħħar isem li għandna fil-lista huwa dak ta' Raymond Pitre illi miet fit-28 ta' Novembru. L-artist Raymond Pitre kellu 84 sena. U permezz ta' dawn l-ismijiet li għadni kien semmejtilkom, l-idea kienet li natu tislima lil dawk illi ħallewna matul l-2024 l-lista ta' personalitajiet mix-xena Maltija tal-mużika, spettaklu anka l-kultura mod aktar ġenerali. U biex inkomplu bl-ewwel parti ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant għallum hawn hija ġdida ta' Patryk Cutajar din jisimha Zero.
Zero minant Patryk Cutajar waqt mużika moti ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant numru 701 illum u l-ewwel programm fit-tielet staġun, apparti li huwa wkoll l-ewwel programm ta' l-2025. Tara, bdejt nidra ngħidha diġà. 2025 u f'din is-sena anke se jkollna ma jistax jonqos diversi albums u EPs ġodda diġà tħabbru tnejn minnhom u allura sandoqilkom anke siltiet minnhom issa. Tilkom diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar għalkemm l-EP u l-album li se nsemmakom dawn is-siltiet minnhom għadhom ma ħarġux uffiċjalment. Għandna diġà xi siltiet minnhom li nistgħu nisimgħu b'mod partikolari permezz tal-Bandcamp pas-soltu. L-ewwel wieħed huwa ta' Tonna, l-EP ismu Held, is-silta jisimha Awake. My suicide gone wrong. Each time did I die, I know I'm bold, like the dirty Christ with open arms that bled alone. Doesn't stop. The craving doesn't stop. So I'm burning the guilt given to me and blow its ashes in Babylon. Blow its ashes in Babylon. In a world full of lies. In a world full of lies. I refuse to belong. I refuse to belong. In a world dying fast. In a world dying fast. You learn to make love slow. You learn to make love slow. No currency will tell me why this pain grows. No currency will fill my heart. No currency will wet my soul. No currency will tell me why this pain grows. No currency will fill my heart. No currency will wet my soul. No currency will tell me why this pain grows. So choose love. Choose love. Choose love. Choose love. Awake minnant Tonna mill-EP taħħa Held illi ħireġ aktar tard matul dan ix-xahar ta' Jannar ta' l-2025. U propju ftit tal-ġranet qabel, jekk mhux dik l-istess ġimgħa, se jinħareġ ukoll l-album ta' Nick Morales illi jismu Imħabbatħabbat. Minnu għażilt din is-silta Stennieni. Isek għat ma trid dejjem inġempillek u ma tafx u laqqas naf jekk nerġa' narak. Forsi għax 11 u
nsaqsik jekk tarax l-istess affarijiet, forsi xi kommeta qatt ma nista' nfiq mill-ħsibijiet li forsi nispiċċa flimkien imma fil-ħajja qatt ma tkun taf. Stennieni, stennieni, stennieni. Darba jew darba tnejn ħares lej dawk l-għajnejn dejjem jiġbduni lejk imma l-fejn tagħmilli hekk insaqsik biex niġi ħdejk imma tgħidli ma nsibx nagħmel u jien ngħidlek jien xi purtani l-aqwa li hemm int. Naf li dejjem trid tkun il-bogħod biex tħossok free bħal ta' Hollywood, imma f'dawn il-fantażiji dejjem tibqa' il-bogħod minni kemm nixtieq. Stennieni, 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 stennieni. Titlaqx illum għandi bżonn narak kuljum. Titlaqx illum għax nixtieq narak kuljum. Titlaqx stennieni għax mingħajrek ma nafx fejn inkun. Titlaqx stennieni għax għandi bżonn narak kuljum. Stennieni, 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 stennieni. Stennieni minant Nick Morales, s-silta li għazilt mill-album tiegħu li ħreġ dal-waqt li jismu Imħabbatħabbat. U silta li inħarġet propju lejn l-aħħar ta' l-2024 kien hemm min forsi ħarbitlu għax ħarġet anka fil-jiem tal-festi u mhijiex waħda ċelebratorja u tal-festi hija dik ta' Rene Mamo fil-Ħoss tar-Riħ. Il-kantant huwa Tonna. Ix-xemx inħbit, il-fjamma ntfit, la safar waqfu jannu, waqaskit fil-ġnien. Swit kull imkien, għajnejn bla ruħ, in-nifs maqtuħ, għaw salla illi jebet, ġo sħab gris u skur. Ħolm bla kulur, bħalleku l-instema fanja ħelwa ta' tfal. Intilef meta ħakmu riħ li ġim il-grigal. Għalfejn kontent li ġejt f'daqqa msejjaħ fi żmien li konna flimkien għax riedek tkun viċin. Għalfejn kontent li kellek tmur issa tistrieħ, imminti għażiż tibqa' tgħix fil-Ħoss tar-Riħ. It-tama biss u naħseb spiss li qiegħed f'post eternità ta' paċi u slim, f'ħajja bla tmiem u l-eku tal-kitarra illi qed indoq ftit. Jintilef f'univers ta' qsim ta' qalb infinit. Għalfejn kontent li ġejt f'daqqa msejjaħ fi żmien li konna flimkien għax riedek tkun viċin.
fejn kontent li kellek tmur issa tistrieħ imminti għażiż tibqa' tgħix fil-ħoss tar-Riħ. Kellek tmur issa tistrieħ imminti għażiż tibqa' tgħix fil-ħoss tar-Riħ. Dallu ġieħu sabiħ mal-ħoss ħelu tar-Riħ. Il-voċi ta' Mark Tonna mek bis-sultan ta' Rene Mamo li jisimha Fil-Ħoss tar-Riħ. U biex nagħlqu din l-ewwel parti ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant tal-lum, hawnhekk ġdieda tal-Majċa din id-darba ma' Kiita din jisimha Kollox Spiċċa. Din id-diska ilha ġejja żmien twil u din id-diska vera l-qalbi għax għandha messaġġ importanti isimgħu, ifhmu, italmu. Jekk għandek lil min iħobbok, jekk għandek lil min jieħu ħsiebek, jekk għandek lil min fik jiftakar, ħobbu u wossu u wejt Alla jbierek. Għax illum il-bnedmin inbidlu, għax illum bil-ħażen jitfixklu, għax illum il-bnedmin ma jfissru assolutament xejn u nistaqsi għalfejn kif l-ena tagħhom ikisru. Ejdli kif u kollox spiċċa, kull mu tajjeb żgiċċa u kollox tfarrak, kollox biċċa u kollox spiċċa, kull mu tajjeb żgiċċa tajba ma' xival ċejn ta' nizmien fleċċa. Naħseb illi qed induna, jien ġiet nipprova ngħidlek illi jekk għandhom bżonnok tħallihom xi saqsu fejnek. Jekk lilek taw plajnuna, indejjem se jkollok permess biex il-dak li jkun dejnu biex miegħu timxi l-istess. Ħajja waħda qegħdin ngħixu bekk nixtieq li tifhem li mhux kulħadd ħażin u mhux minn kulħadd ser tinqidem. L-importanti li tibqa' tajjeb ħalli jiftakru l-isem li tawkom u missierek wara li ruħek tħalli ġisem. Għax illum il-bnedmin inbidlu, għax illum bil-ħażen jitfixklu, għax illum il-bnedmin ma jfissru assolutament xejn. U kollox spiċċa, kull mu tajjeb żgiċċa u kollox tfarrak, kollox biċċa u kollox spiċċa, kull mu tajjeb żgiċċa u ruħ tajba ma' xival xejn. Dejjem kun tajjeb u dejjem kun lest li timxi sewma minn mija konesta li idħol fin-nar jekk għalik jagħmel l-istess u għal min jadurak li titlifx l-interess. Dejjem kun tajjeb u dejjem kun lest li timxi sewma minn mija konesta li idħol fin-nar jekk għalik jagħmel l-istess u għal min jadurak li titlifx l-interess. Li titlifx l-interess, li titlifx l-interess, let it live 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 l-interess. Għax jaf ma tafx tkun qed titlef
U bil-Majċa fl-imkien ma' Kiita u Kollox Spiċċa għana ġejna f'tmiem ta' l-ewwel parti ta' Mużika Moti Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant tal-lum fejn samakom diski ġodda illi ħarġu dan l-aħħar u hekk se nkomplu nagħmlu anke l-kumplament ta' din is-sena wieħed jittama l-2025. Id-dettalji bħal dejjem huma permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq tonisant.com. Fit-tieni parti għandna l-kurzità bħalma jkollna dejjem u llum inkomplu bil-mistoqsija li ma kienu l-aktar albums li spikkaw fl-2024. Blood in my bloodstream and water in my waterfalls. I wouldn't say I'm stopping because it's coming down like cannonballs. It's true, I'm through. It's true. Well, I've got blood in my bloodstream and water in my waterfalls. Wouldn't say I'm stopping because it's coming down like cannonballs. Żewġ siltiet minn żewġ albums li ħarġu matul l-2024. L-ewwel smajna mingħand l-Extend mill-album tagħhom 1984-2024 li huwa ċelebrazzjoni ta' 40 sena ta' l-Extend u smajna silta mill-verżjoni ġdida ta' I Can Feel kif qiegħda fuq dan l-album. U s-sanna kemm smajna mingħand Lies to Argus, is-silta tagħhom Bloodstream Waterfall Cannonball li hija maħuda mill-album tagħhom li ħareġ matul l-2024 li jismu Reroute.
U issa li ftaħna s-sejħa l-voti ta'kom għall-aktar disku recordings oħra favoriti matul is-sena l-oħra l-2024 tajb li nkomplu naraw il-kategoriji waħda qed nagħmlu llum b'din tal-albums li votari sir permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq tonisant.com. Qabel il-festi konna bdejna nagħtu ħarsa lura lejn l-aktar videos li spikkaw matul l-2024 biex eventwalment issentom anke tistgħu tivvotaw bl-għażla tagħkom. U llum imiss illi nagħtu ħarsa lejn l-albums ta' l-2024. U ħanaddu għal tnejn oħra. Din id-darba għanna żewġ albums illi spikkaw ferma lija bil-Malti il-siltiet kollha illi fihom. L-ewwel wieħed huwa ta' 111 li jismu Meta jaqa' l-Ħoss minnu sa nisimgħu s-silta minn Tagħmel x'tagħmel. Filwaqt li l-album li ieħor jismu Terapija u Mħabba li sa nisimgħu Kuntent kulħadd mingħand Shaun. Imma l-ewwel hawn huwa 111. Għamil x'għamil dejjem xaħat jgħid kontri għalek kienna dejjem nagħmel dak li rrid. Din il-ħajja li ġiet mhumiex favorit. Jekk m'intix ħabib din hemm biex jilabu bik. Kultant kliem jispara bħal vleġġa. Ma kulħadd jifli l-verità tweġġa'. Kull ma taraw tisma' iva jaffettwak. Daqs dik it-toqgħod taħt ma titla'. Niftaħ ġun ħejja ħalli ntir la ma twaqqafnix. Kull ma kont narak ingris issa koloris. Inneħħi minn fuq tal-bis issa ġejt ħafif. Ħallihomx jeddu minn fuq rasek lella tkunx tabib. Dejjem nagħmel passi anke jekk ftit. Qatt ma ħares lura x'ħajti jekk trid. Tiktib ta' skultura li qed nibni. ġall il-ħażin jistħi, ġallu jokrob jikri. Taf li jiena dejjem nibqa' tiela l-fuq. Jekk fiġġal familt nistek taħt l-art scoop. Lemma nibbiddilx tibqa' rijali jubbu. Qalbi għalik taħdem bħall-aqwa u l-ikbar motu. Tagħmel x'tagħmel dejjem xaħat jgħid kontri. Għalek jiena dejjem nagħmel dak li rrid. Din il-ħajja li ġiet mhumiex favorit. Jekk m'intix ħabib din hemm biex jilabu bik. Kultant kliem jispara bħal vleġġa. Ma kulħadd jifli l-verità tweġġa'. Kull ma taraw tisma' iva jaffettwak. Daqs dik it-toqgħod taħt ma titla'. Kuntent inti, kuntent kulħadd. Ma rridekx tkun irrabjat. Jien nibża' minnek dak affat. Kuntent inti, kuntent kulħadd. Issa niltaqgħu nhar taħt. Ma rridx inżommok għax tkun tard. Kuntent inti, kuntent kulħadd. Kuntent inti, kuntent kulħadd. Kuntent inti, kuntent kulħadd. Kuntent inti, kuntent kulħadd. Shaun kuntent kulħadd mill-album tiegħu Terapija u Mħabba u qabel smajna lil CJ Cordina ħjar 111 bis-silta Tagħmel x'tagħmel mill-album tiegħu Meta jaqa' l-Ħoss. Għam aktar siltiet bil-Malti u minn albums vari uħut minnom bil-Malti kollha u oħrajn li għandhom anka taħlita bħalma per eżempju l-album ta' l-Oxygen Compound illi minnu bixiera li nsimgħu silta minn Purgatorju. Hemm l-album ta' Cher Camilleri li hemm isu bħala EP jiena inkludejtu hawnhekk ukoll li jismu Nadatta. Is-silta l-aktar toġobni minnu jisimha Fjura allura nisimgħu silta minna wkoll ma jistax jonqos. Imma tajjeb li niftakru li aktar kmini fis-sena kellna anka album minant il-grupp Skalt illi din id-darba kien jismu Morsa u minnu sa nisimgħu silta minn Guernica. Hobsa u sikkina, konserva u mustardina, jiddiku tan sakrana, mitlufin fix-xorb u l-lana labu l-flus. Fuq min ser jgħix min ser imut. Daħ kien fettif u moral ftit pozittiv, forsi d-darba jmorru l-lura la jkun ebu għadda kollox buċ il-ġid. Għax tiġ li bekk jibdew minn ġdid.
Qiegħed nara l-mumji jimxu fuq il-qamar tagħhom stess, midjunin ma' Kristu sidhom jitolbulu għas-suċċess. Fost id-dmuħ li nixxew ommhom ħassew aksa l-libertà, bix-xhura snin il-ħin tarilhom sfaw neqsin eternità. Nistaħbew, nitkefnu ġewwa rokna lu man mhuwiex qaddis u kull anġlu se jinsik. Ossi nistaħbew, nitkefnu ġewwa rokna lu man mhuwiex qaddis u kull anġlu se jinsik. Ossi nistaħbew, nitkefnu ġewwa rokna lu man mhuwiex qaddis u kull anġlu se jinsik. Ossi nistaħbew, nitkefnu ġewwa rokna lu man mhuwiex qaddis u kull anġlu se jinsik. Fil-purgatorju nejxu, l-Alla kieku x'jagħtinit u purgatorju nejxu. Nistennew il-infern jitoldu, isma' f'kull kitba nittamaw, ħebbeġ li nagħmel naraw. Fil-purgatorju nejxu, Purgatorju hemmhekk mela minant l-Oxygen mill-album tagħhom Compound u qabel smajna l-Cher Camilleri bil-Fjura mill-Nadatta fil-waqt li bdejna bl-album tal-Iskalt li jismu Morsa u smajna silta minn Guernica. Żewġ album oħra din id-darba minant esponenti li ħanaqilbu għall-Ingliż u naturalment dawn huma kollha albums ta' esponenti Maltin, mużiċisti u kantanti Maltin, bħal huma pereżempju Chasing Pandora, huma anke minn Għawdex biex nkunu anke aktar preċiżi, maħna meta ngħidu Maltin ninkludu lil Għawdex mill-ewwel. U ma jistax jonqos li nisimgħu Tea Time mill-album tagħhom The Weight of It All li kienet silta illi smajnija b'diversi drabi matul l-2024. Imma qabela sa nisimgħu silta mill-album Celestial Rhymes of Conviction ta' Karen Days din hija Out of Outlaws. When the old has departed, news yet to come, symphonies playing under the same sun, waiting out reason, chained by the psyche, recycling the memories entangled in spite, disguised the way through us, forging sweet lies, in paralyzed sensation, delusion unwise, breathing the reason they sail the far sea, slaving for freedom, they'll never be free. No more frightened, I'm breaking this shell. Every damn decade knew all this from hell. Witches and warlocks rustling the claws. This beautiful world seems out of outlaws. A dream in disguise. Sip my morning tea. Silence around me as far as I could see. That's not me in the mirror. It's the sum of these things, or so it seems, but I don't
keep me well kept, not the ones in my head. It's not what I know. Cage without a door, satisfied but I want more. The clarity and ability, always on. Tea Time minant il-Chasing Pandora qabela Outlaws minant il-grupp Current Days mill-album tagħhom Celestial Rhymes of Conviction u l-album ta' Chasing Pandora jismu The Weight of It All. Nsemmakom diversi siltiet minn albums li ħarġu matul l-2024 anka biex ħajrkom tivvotaw għal dawk li kienu il-favoriti tagħkom matul is-sena li għaddiet u dan tagħmluh bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi illi sibuha fuq tonisant.com. Għandna 3 albums issa partikolari ħafna u il-mużika fihom hija partikolari iktar minn kollox. Għandna l-album ta' Alili li huwa James Vella illi jismu Saru l-Qamar u ħansemmakom silta minn ħajti kollha qalbi. Hemm ukoll l-album tal-Brodu il-Kusksu Clan tajjeb li nisimgħu silta minn Namel li marriċ li tala dak l-album. Ma biex nibdew mill-album tas-Suffarin illi jismu Blata. Din hija Nofs Mewta. Jihdar u rima tmut kristalli ċpar toqpa f'but il-ġlek ingravata tlek xarba tajba l-belt jfitx fit-truf Brodu hemmhekk mill-album tagħhom Kusksu Clan u qabel smajna minant Alili mill-album Saru l-Qamar u silta minn ħajti kollha qalbi. Imma ftaħna bis-silta Nofs Mewta tas-Suffarin mill-album tiegħu Blata. Fadal 4 siltiet oħra biex insabakom allura hemm 4 albums oħra minn stil jazz nistgħu ngħidulu aktar minn kollox jew fusion insomma ħaslu intom. Sa nisimgħu allura mill-album ta' Simon Sammut Visions of Transcendence is-silta Fortitude hija xażilt, però qabel sa nisimgħu silta mill-album tal-grupp Sfera li jismu God Groove din hija Hopscotch.
Fortitude minant Simon Sammut mill-album tiegħu Visions of Transcendence u qabel dik is-silta smajna wkoll silta mill-album God Groove ta' l-Isfera. Ħallina nagħlqu b'dawn iż-żewġ siltiet hawnhekk l-album ta' Tribali Alka ħasilt silta minnu li hija Barumbar, però qabela għandna album li jismu Momento Mori minant Chellsey Reitsma, semmajtkom diversi siltiet minnu ftit tal-ġimgħat ilu u l-lum se nisimgħu Boat to Nod. Barumbar ta' Tribali mill-album l-ġdid tagħhom li jismu Alka li ħareġ matul l-2024 l-istess bħall-album Momento Mori ta' Chellsey Reitsma li minnu smajna dik is-silta minn Boat to Nod qabela. Għana ġena f'tmiem ta' tieni parti ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant tal-lum fejn konna qed nistaqsu li ma kienu l-aktar albums li spikkaw matul l-2024 imma l-ħsieb wara dan kollu parti kollox u għalli intom tajdulna wkoll x'kien l-album favorit tagħkom tal-2024 u dan tistgħu tagħmluh billi tivvotaw permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq tonisant.com. Fit-tielet u l-aħħar parti għana kolna l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa Higher Ground ta' Melchior Sultana.
Sultan New Chapter mill-album Higher Ground ta' Melchior Sultana. Il-ġimgħa l-oħra daqqitilkom silta oħra minnu dan l-album Ghost bil-vuċi ta' Janelle Polo. Siltitu ma' xifti twal u għallura għandi ċans biss insemma biċtejn minnom bi dan l-album ta' Melchior Sultana u għattini wieħed tiegħu matul l-2024 jismu Underground u da ħareġ fi frar li għadda fil-waqt li dan il-ġdid ħareġ fil-5 ta' Diċembru ta' sena li għaddiet l-2024 u l-oħra li għazilt li sabakom silta minna jisima Fly on the Wall. Dan huwa Melchior Sultana l-album tiegħu Higher Ground. Silta minn Fly on the Wall mill-album Higher Ground ta' Melchior Sultana għana ġejna f'tmiem ta' edizzjoni oħra ta' Mużika Moti Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Jiena fakkarkom li aħna nkomplu niltaqgħu fuq Campus 103.7 kull nhar ta' ħamis fil-għaxija fis-6 u fil-11. Imma naturalment il-poddati ta' Mużika Moti Ieħor isibuhom bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi fuq tonisant.com. Se nerġgħu ta' darba oħra jiena ma fadalli xejn bħal dejjem minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa. Mużika Moti Ieħor huwa produzzjoni tal-Fondazzjoni M3P.